Il-Union tal-Għalliema l-MUT tinsab imħasba serjament li l-aggressjoni tan-nar il-ħamis fuq Għalliema fl-iskola sekondarja tal-ħandaq fħal-Qormi mhuwiex każ iżolat e kif jidher illi l-każijiet qed jerfgħu rashom. F'kummenti ma' One News, Kevin Bonello, il-President tal-MUT jisħaq illi tal-ħamis huwa t-tielet każ dis-sena. Jidher illi dis-sena se tkun sena fejn ħajerġgħu jiżdiedu, diġà dis-sena kellna tliet każijiet serji, żewġ każijiet fejn Għalliema ġew attakkati mill-studenti. U dal-każ tal-bira wieħed minnhom. Kevin Bonello jgħid li l-MUT temmen illi waħda mir-raġunijiet qalet jiżdiedu l-każijiet ta' vjolenza fuq l-Għalliema hija minħabba t-taħlit li qed ikun hemm fl-iskejjel. Isostni illi waqt li l-MUT mhijiex kontra l-inklużjoni, bir-riforma l-iskejjel spiċċaw b'numru akbar ta' studenti, bil-konsegwenza li huwa impossibbli li jkun hemm il-kontrolli neċessarji. Waħda mill-fatturi li jista' jkun tista' tkun ħalli ngħidu hekk determinanti f'dawn l-affarijiet hija l-fatt li llum speċjalment fl-iskejjel sekondarji nbidlet il-kultura. Illum ma ċandna sekondarji illi huma junior license hija secondaries, aħna mxejna għal sistema aktar inklusiva, l-inklużjoni hija tajba biex inkun ċar, l-iskejjel speċjalment preżempju bħala numru fil-passat kienu iżgħar, allura kien hemm ċertu iktar element ta' kontroll. Issa għandna ċertu skejjel li huma kbar ħafna. Illi dan il-kontroll huwa impossibbli li s-surma tal-iskola joqgħod sa mal-biet. L-MUT ħabret illi se tkun qed tagħmel talba formali lill-Gvern sabiex fl-iskejjel li huma friskju jitħadmu gwardjani tas-sigurtà kif hemm f'diversi postijiet pubbliċi bħall-isptar. Eħe, aħna f'Malta m'għandniex din is-sistema ta' security guards, l-iskejjel għandna ħafna skejjel li huma friskju, qed nitolbu illi f'dawn l-iskejjel jiġu individwati li ma skejjel huma ta' riskju u dawn l-iskejjel jingħataw lajnuna ta' security.